Il-Partit Nazzjonalista appoġġa l-azzjonijiet industrijali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija f'konferenza tal-aħbarijiet li tmexxiet mit-tabib Stephen Spiteri li suppost qed ikun investigat dwar il-ħruġ ta' ċertifikati mediċi folots. Il-Partit Laburista wieġeb għal din il-konferenza tal-aħbarijiet billi qal li f'konferenza minn 3 kelliema biex jattakkaw il-ftehim u sħubija mal-privat fil-qasam tas-saħħa, il-Partit Nazzjonalista ma kellux kelma waħda xi jgħid kontra t-track record mediku eċċellenti ta' Stewart Healthcare. Fil-fatt, il-Partit Nazzjonalista ikkritika l-ftehim li mingħand Vitals se jgħaddi għand Stewart Healthcare għax qal li Vitals m'għandix esperjenza. Kif tafu, il-Vitals, il-VGH, hija kumpanija li natat dan il-kuntratt għal 30 sena mingħajr track record fil-qasam tas-saħħa. Il-Vitals hija kumpanija mingħajr ebda esperjenza fil-qasam mediku. F'reazzjoni għal dan, il-Partit Laburista fakkar kif Stewart Healthcare li se tmexxi l-proġett minn issa l-qudiem hija kumpanija Amerikana li fi ftit snin se tkun qed tinvesti miljuni kbar ta' euro f'Malta li kieku kellu jinvestihom il-gvern waħdu jieħu ferm iktar minn deċenju. Fil-fatt, din hi kumpanija b'36 sptar u 36,000 ħaddiem fil-qasam tas-saħħa. Hawn il-Partit Laburista żied li din jipprova ċara li l-ikbar problema l-Partit Nazzjonalista hi li ġejja kumpanija Amerikana ġgant fil-qasam tas-saħħa u li mal-gvern se tibdel ta' taħt fuq 3 sptarijiet li taħt amministrazzjoni nazzjonalista tħallew jaqgħu biċċiet. Din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista attakka bla preċedent investiment li kien ġej minn barra pajjiżna fejn din id-darba il-problema jidher li għax hu Amerikan. Minħabba hija l-itos tagħha sistema Amerikana li tkun private for profit u li timmaneġja permezz li tixrob kwantitajiet ta' sparijiet li jkunu ġeneralment b'xejn. Il-Partit Laburista temmi wieġeb billi jgħid li l-Gvern Laburista jista' jagħti garanzija li s-saħħa tibqa' b'xejn u l-kundizzjoni tal-ħaddiema rrispettati f'infrastruttura world class. Xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ma toġbux.